Buongiorno, Dunque. Buongiorno, Giovanni. Buongiorno. L-ewwel ġurnata li ġibda l-raħal bil-brinkwit. Ma ma trabit laqalu. Iva bejta għafanġ. Għaddak il-lupu li rasġil taħaruf. Mux għax binti ta' dun belit. Imma mux sew tikkundannaw bla ma tafux il-raġuni. Min jgħidek li flok ħarbek mill-kunvent ma saraq ix-xaħat? U fil-konvent mittu da jisraqam. Zonfti, tajli qalbi. Skużani għanġ tagħmel meħtaftek. Ma qasnax li nagħmel. Ġej tajliet. Le xejn dun benit. Għammu l-nbiddel dal-flok għas-silta sajn. Fej sejjer. Għammu niftaħ il-Knisja. Bonġu. Għanġ ċaveta. Għaw edha jit. Sibtek mont tisma l-qoddisa. Għadu l-ħin biex nisma l-qoddisa. Inti ħireċ? Għadu l-ħin nusħa ma għettet inferri dimur bħalissa. Wenzu ħareċ? Le, mux ħireċ Wenzu. Għax għandu ġatta ras. Għax ikrok zejjet il-bira. Sejra xo? Le, mux sejjer għaxxur. Esma sabdun berra. ħassriq namlu mid-dera, nxeddu l-ġilda u nħallu warajna. Tista' tgħidil minn daħħalta u ġew waqtu jina Wenzu konna barra? Ġizzi! Itla mill ma ġettik weta ħelsi u għeddu għalik, lisa itla! Dak li smajtu jgħidlek jien. Sgassawna l-bib tas-sagristija. Iġifieri trid tgħid. Inħossni ċerta. Hemm raqdet fil-kantina. Amin. Hello? Ivan qiegħed. Tinkwetaw xejn, nafu fejn raqdet. Kollu sew. Tinkwetaw xejn. ċepitilhom Sor Roberta. Jafu fejn raqdet. Għandak l-indunja żgur! Naqta separani jew raqdet! Għand min? Għand Ġovan! Sejjer żball. Ġisi bil-kantina tas-sagristija raqdet. X'inhu? U nħalxarlu lill-lanġu? Bil-mod, ħuda bil-kalma li ħena. Żgur li hemm xi spjegazzjoni. Arsa, immur jien stess nara. U jien? Għal warajk! Ma kienx kellu ftakar fil-kantina, no? Sewa, u jina sitti għem ġesi għam isfer. Ġesi, mela ma sewħiex dik. Dolodu għallu ħarbet. Għallu! Iġi! Fejni! Mi? Ġizli għax, fejn bejta? Sajle fejna ġesi sarabina. Jek kien kun naf li jint għandek xtaqsa dan il-bicċa, prasa għadu l-femt! Fejni! Fejni! Ma tistħiċ la bicċa ta' maqlux jint!
l-ħarġ. Peppo. Naħi dajk l-fos ballejja. Mikka l-għani għabdalek. Għall-informazzjoni tiegħek. Dal-lejl is-sinjura Lena Brullone kelli riqdani għajdlu. Allura tista' tgħidilna fejn raqqat lil dik? Fejn tuħ raqqada? Mhux fil-kantina! Għadek ma weġibtnix. Ma jidillix li għandi għalfejn nagħti sodisfazzjon ta' dak li nagħmel ġewwa dari. Għandek raġun, f'darek tista' tagħmel li trid, imma f'did-dar jgħixu jien u żewġi u it-tifla u trid tagħti eżempju. Anqas ħaq min jara xi ħadd ħirex nofsa lejn hawn ġew. Nuf tal-lejl ma ħareġ ħadd. Iġifieri tgħidli li għadha riqdem fuq il-kamra tiegħek. Biex taqaf minn daħħalek moħħok li raqgħet tiġi ħadd miegħek. Tista' tgħidli daq minn fejn ġejk issa provu fuq is-supan gustus. Ma tgħidlix ċas ikkelmek, tafti ma tkellimtek. Għajdu Johnny, inkisser għas-serratura. Jiena, femmezza sibu mastru daxxa ta' l-ispejs nħallasu min. Sellif li flus u xanxu. Nista' tkun naf. Fejn naħdem ġifja l-ura, wara tiċċawni. Għafilli bil-leta s-ħafin sinjura, għafilli. Kif jista' jkun? Mela qed jitlef jew? Le, ma naħsibx dan. Inti taħseb? Qed jagħtu li ħafna ħsibiet minn moħħi, ma ma nemminx. ħadd ma jneħħi minn moħħi li miegħu għadet. Ħaj sejjer. Anġoma. Le, Pippo. Ma jistax ikun. Issa kellu għatta li le. Għajdu sarfin, għajdu. Giovan u jien bessidna nżewġu. Jiena taħseb ħażin. Serafina ma laqgħet iċċaw dal-lejl. Tgħidlix li l-qasba ma ċaqċaqx għal xejn. Tgħidlix li dan ta' Ġiżella. U iżjed mhux ta' Ġiżella. Sewwa, mela tiegħi mhux, ta' Serafina mhux, ta' Ġiżella mhux, mela tagħmlu dan. Sejjenna! Buongiorno, Giovan. Hemm xi bela tenetta, please. Iblaħa u mhux bela. U jien mhix bar. U ma minn inti jekk trid. Għax jihmar il-maqus, dur għalih id-dubbiet. Din kien joqsu issa mhux biżejjed għandu ħwiet. Dejjem sfrattata kienet u mhux inbini ta' parsi biex tħallita. Min jaf ma minn ħarbet. Ma naġru. Ma nikkondanna. Tinsewx li s'issa għadu ħadd ma jgħix Tibża minn xiex. Nibża li tispiċċa fi traġedja. Da min jgħidilna li għada fil-ħodu Ma niftux il-gazzetti u fuq waħda mill-faċċetti tagħha naqraw li nstab kadavru ta' tfal. Ħarbet mill-kunvent fil-ħemda tal-lejl. Dal-lejl kienu ħafna tuq ta' daw, ħafna nawi. Tilqet għalhom it-triq. Il-taqt ma' vagabond, ħatafa, u żaki fritu. Għandi bżonni kelmek. Trouble. Big trouble fil-raħħal kollu. Ġizi, sparixxi. Baħ ġizi, memx ġizi, dasib, sparixxi. Mela ma jafux li tkana Malta, lejni għakli. Uħallek ta' tixkasa dan il-ħawat. Fer naqra. Memx ta' nasa kien kunna fej edha ġizi trid tidher fil-raħal. Mux ġejta. Bil-karozza ta' Anġlu. Tlaqna. Ġizi, stenna ftit. Intu ħsib ħallas il-kon. Ħallas il-kon. Għara, xkol waħda. Mela intek tagħmel xkol waħda.
ġejna, għamil li vodka. U għara ġejri dal-oħrajn. Hemm xi aħbar Miki? Ħolqa wara ħolqa, u tifforma l-katina sar. Ix-ċajta da soru ħatfu. Ġina għandu l-istonku jaħtaf soru. Il-komunisti. Mux għak se jgħidu n-nis? Aħna mux għek smajna. Skont il-mons, għadluwa. Xanu? Għatluwa. Ma tistax tafda kelma, beżaqa. Tinkweta sul Pippo, issa tara kif inti l-aħbar tagħha. Aħbar neħdu żgur. Nisperaw li ma tkunx imma kif qal il-mons. Nisperaw li le. Grazie. Kafe. Lejna, tfal fejno? Jilabu fil-bitħa. Jilabu fil-bitħa ħallejthom. Għandi erba' tixtieq il-ġmil tagħhom, ikisruhom li. Imbirka s-sapjenza kemm kalma mela sewwa ma tax fejn binta u qed tinkwita l-erba' xtieli. Għolla miskina, Serafina tinkwita u koll. Imma tipprova ma turix biex ma tinkwetax xilna. Nemxi ċempen dak il-telefon. X'qalu lek ħi? Il-prozija investigaw għedin. Anke l-konvenza jmorru. Għatfu għaw il-komunisti. Għax ma tiġiġ mejja tal-assa? Jina xmuġi naħmel lassa. Għax middera, taf xi ħaġa. U jxidinni nkun nafsu l-Pippo. Kurda għahan. Titkanta, umxa. Mux jenta, ma melċem, u ma nafxej jenta, mux jenta. Għal-jom relax Johnny hi. Aha. Tadżumu tħarsu. Fair content. Taf xin kut lajt? ċfajt, għabżit li l-konvent u tlaq. Fehmet. Xaħjar tamil li drink, għamil li vodka bħazziju Pippo. U ekku li l-misteru ġisolvu. Għax daw jgħatfu il-komunisti. U kien hawn min qal laqtluk. F'dinja qegħdin su Pippo. Kollox possibbli. Iva, rispondu dak il-telefon ja ħasra. Hello? So, Gloria, grazzi, grazzi. Istabe, X'kienet? il-bati xo bil-vodka. L-lub rekord kun bene. Xafri? Għatlek l-lub rekord. Għalix? Għax kuddisa kelli bebu ta' 20 minuta. Oj, il-kambinja dremi. Snafxed namel. Għandek tajkanċ. Kont ferħantant. Kien sa jkolli l-motina sollu. U spiċċa kollox fi xejn. Wejja mux aħjarek mill-intellar. Għarmina xista jġili. Kienet t-tebaq għakla sodda u kienet tibra, u għax sodda għamel. Vera, ta' sekk. Egoisti, mux. Għatni egoist. Ma tlex għedin, da. Mux li għed najt. Xinu? Indien. Mux kull ma jgħak ma l-ebbux. Isma' t-tibqa. U mux li għed najt. Jienu.
Naf. Induma meta. Xar. ċar. Nasib għalera. Ma tiflax. It-telest l-estiva. Seddum tħares? Għandi xi ħaġa stramba? Hekk naħseb għandek xi ħaġa stramba. Fejni? U int meta wasalt? Bija m'intix se titħak. Għall-oħrajn fulla maqsuma. Imma jien omkom. Fejn ġizi? Ma nafx. U sakemm titfaċċara ma jfettilekx tiftaħ ħalqek, fimt? X'rid nagħmel? Inħalli li tziju Benit jinkwieta biex tkun taf jiena lek edaw. Għax li ċemplitli għalt li ħatitlaq u jien ma rridx inkwetakom. U dan xi sejjaħ jekk mhux inkwiet? Ma nafux sar minna. Bil-fors li kien hemm xi ħadd li kien jaf se jiġri, xi ħadd li kienet tafdaħ. U meta telqet marret għandu. Ġovan? Hekk naħseb jien. Għattilkom jien, maħlu għalina. Hemm żewġ ikmama mhux ħażin. Waħda minnhom nistgħu nużaw għall-kumitat. Issa mdu intom sal. Kieku minnkom neħdu bil-prova bad niddeċiedi. Issa jew tieħdu barra minnkom, jew nkella tkunu impjegati mal-partit. Sar bilkom mennek nieħdu. Il-ħarġ mħabba. U klienti jiżdiedu. Ikun nieħdu sar. Jien li kieku mhux għax għandi xogħol ta' segretarju nitħajjar għal emir. Imma ġiet tal-partit les li ċedeħlilkom. Taf, kelmu maħħa u li tajt ibra fatt. Ġina, ħattu fl-aħħar. Proset, nifraħ. Għarrejna niggarantilkom li ma jkunx hawn bar tajjeb l-asdar. Mhux bġina u wara. Xi tajb ġoban. Ġina dejjem ġina, mhux. Imma ngħid għalija jiena kont nippreferija nħarru għal fuq banketta u Baqalek żmien ukoll Ġovan. Rubejja ġina għalek mill-umiltà, ma tafx li huma sbieħ. Isma' skużawni, taħt il-kursita. Fuq ix titkellem? Mhux li titkellem. Sajja mhux. Għamillhom ġina, jiena vodka bħal soltu. Jien kafe. U għamil Ġovan l-ukoll. Ġovan, ma titħajjarx torganizza ġintas għalija? Ġintas għalija? Xiex? Nisbita għal-pressjoni, għandi bżonn għala tabit. Se ħallas drink. Għamli l-ġina, imħallas jien. Għallek mekel. Għallina l-ġin. Għatkom laqat odnajtu, li se ħallas jisib Pippo. Għamillhom ġina u jħallas minn ejt. Mela tittali li jint. ċejn tixtamel li tal-nek il-bisoqten id-dar. Mela sewa ħsib Ġovan, inta detlu li kuret li ma tafx. X'ma nafx. Ġizi, reġa' tfaċċat. Inration. Tbissem, wara ma jfettilekx taqbiżlek xi kelma, fimt? Ma kienx li jirġa'? Forsi reġa' bdili ma. U ġin tagħmilha. Fejn kont moħbija? Għan Ġovan, nettaqat li rawni nixrob il-vodka l-ħanut. Wieħed u wieħed jagħmlu tnejn, naħseb kienet uħtirejx il ġveri. Veru. Ħaditlek postok biex ma tħallix li tzjuk u kompli inkwieta. Ġovan jaf? Ma naħsibx. Issa s-sen għamlu. Dun Benit kif ħada l-aħbar. Inkwieta ħafna. Imma mbagħad x'qalli? X'qalli? Għalli aħjarek mill-li jar. Għalli la miex għal soru, aħjar tellet mill-li għalla ħares għad qabdi ta' xi marda. U inti x'taħseb? Bħalu naħseb jien. Imma stajt ma għamilx kif għamilt. Lili messeketli u kont nara kif inżerżaqlu kelma jien. U la nara lil Ġovan. Le, l-Ġovan tgħidlu xejn, għax lil Ġovan staj daħħaltu f'xi saram kbir jien. U miskienu bis-seni. Kif inti mbirka? Jiena tajba, inta d-dielek. Aħfir li ma issa żgur naf li dik mhix ħajti. Ma nwedek li nqobbi laqa. Ek nħu xejn nismajni. Xejn li? Għallu x'jaqsam. Xett, Għax mux kull ma jleqqu di għaput. mhux għandu x'jaqsam.
Ekkatina kol. Sarafina, hemm xi ftit te? Namillek malaj. Inġejja? Fejn? Mhux għattija? Stenna ħi. Ksatni, int min int? Mike, ma m'intix qed tarafni. Men inti jekk tagħmel taf nerġa' qabbad mill-birawx. Għadli minnix nifhem. Le m'intix qed tarafni. Baqtu tlaqbu ġurnu ħallejtu li għadi isni l-baħnan. Stajt li tejkon sejra, ma dan kollu startu li ġejta hawnhekk ma dan doħra lis-sekretli. Skużani, Mike, imma dak il-ħin ma ħsibx. Isma' jiena sejra sal-knisja nagħmel vista. Inti ġimgħek? Niġi taf tibżax, u ġala darba nkun il-knisja nagħmel vista speċjali għalik. Għal żomijiet tiegħek, forsi ġi darba tibda l-inġiebdek. Rġajna l-istorja l-antika. Reġa titħarbaħ l-ġil kollha dar-raħalik. Nafx qed ngħidux. Nufli maħd niżżajt. U nufli inti insertajt niżżewweġ il-loħt il-kappillar. Konna morru ġirja magħhom kieku mhux hekk? Għalix. ċfej għazin nbilli morru ġirja bil-karozzi? ġej? Eja, seni, riċej. Taħasab. Jek biħsiba tiġi tisfrattanna ħanut nis bħalma kienet tagħmel qabel il-każin, iżommu għajdu l-baris u Pippo. Ma nistgħux nerġgħu mmorru lura s-sitwazzjoni ta' qabel. Nilagħbu l-logħba tan-noli. Xi ħadd irid jgħidlu. Issa nipprova ngħidlu jien. Nara kif nagħmel u nżerżaq ilu bil-mod jien. Jiġri li jrid. Jekk nara li ma jieħux pjaċir, infittxu nikru x'imkien u nitilqu minn hawn. Ma jien ma nafx għalfejn dara ġeb kollu. Issa jaf li ġiżi mhux għal soru. Iva rejxil imma naħseb insejt kemm ħawat u kemm inkwiet qlajt. Jien x'għamilt? U qed ma ħawatx ukoll. Aqtawa, inkwiet it-tnejn li intom ħloqtu, nispera li ma nerġgħux noħolqu nkwiet ġdid. Immissa ddeċidejt li rabbi laqal. U ħanejt xejn iktar, aħjar twissil il-din. Kieku tkun taf it-tija Ġiżella x'għamilt int, ġrida kbira ma' Sur Pippo jkollha. X'għamilt? X'għamilt dalsek? Għax mor dawra bil-karozza u rajna Sur Pippo rikab maħna ġdin nagħmel jiena. Anka Giovanni, nasek x'għamilna ħażin ma. Nispera li ma għamiltu xejn ħażin. U la nara li Giovanni nittiflu mustaċċiet. Jaf jew ma jafx li għadha pitata se jkun missierkom dak. Tuħux għalik tamma li kont minnek ma tantx torbot qalbi ma' Giovanni għax mill-li smajt fuqu għarus dejjem u miżżewweġ qatt. Imma din id-darba se jiżżewweġ. Mhux inta kif biex nitfalek li ta' tokku. Ma nikum ma ħawwattux. Kara mill-qalbaħar, għaddi dummerin. Kolla s-sew ġejna. Tista' grazzi. Smajt li ħattu ħintom dan il-post. Rosa. Taf li kibli dan il-raħal. Għat ma ġejta l-ħanut, kibli ġejta ta' U issa? Issa smajt ħafna fajz biħ. Jidella ġejtu serjetà, prosa. Bħaldan, għat ma kena ħina jikonna sedvari tal-ġemar bieħ. Znupe? Fidni ġeban, biex ikolla sedvari tal-ġemar bieħ. Titbala tal-lejri da, ma tafġi bħal isteħniġ għol fara San-Katar. Isma fuq kolla ġaħna na, tibra da d-duluri. Mux bħala ma dura ma dawaw leġi, l-isbaħ wahda. Grazzi ġin. U s-sur Umberto Valanga qed joffrilna kull għajnuna f'isem il-partit. Sì. Il-Partito Komunista Siċiljano jaf bil-problemi finanzjarji li għandkom u allura se jgħin billi jipprovdilkom il-fondi. Huwa importantissimo li f'Malta ikollna Partito Komunista.
Signor Pippo Porrone Siċiljano bħali, se jagħmel unur kbir. Żgur li se jkun responsabbli għal qawmin tal-komuniżmu fl-Iżola di Malta? Femmina Ġovan, dan huwa suġġett li tiġi diskuss fil-Kunsill Parrokjali, mhux bejn it-taqdejn u għamel il-proposta u jiena lesti li nis-sekonda għandi ta' kumpani tinjaqqa il-ġurnal kbira dik l-unika statwa li għandna xi ħoġġa b'din. U tal-każin naħmar għamlu tagħhom hekk mhux sewwa tafx. Sewwa ta' Ġovan. X'xogħol għadha? Inkwiet se jkollna, qed jien. Tilbiċi xogħol tal-kant ilha ma mhux li tista' ma tigurja. Issa huwa li m'għandu żjed flus. Jekk fil-vara, tinbidel il-biċċa xogħol għandek raġun tinbidel. Tab kemm ilhom jippruvaw tassew. Sena wara l-oħra pruvaw jieħdu ċari se fuq il-Repubblika. Baris ma m'għandix hekk kontra tal-Gazilla, ma tafx jiena nafx dik tiegħi dawk imma din illi għamluha tagħhom mhux sew li qegħdin jerfgħu ma din tittaqgħa. Ġoban, inti kelma li minn din is-sena tinqra bil-folja. Daqshekk. Komunista ma jfissirx li ma tkunx nisrani. Nel mio paese aħna nifrekwentaw il-Knisja ferm aktar minn dawk li jelabuha tal-insara devoti. Aħna darwati konna l-ġimgħa l-kbira u għalkemm m'għandniex proċessjoni bil-fari, għandna d-doluri. U dejjem aħna rfajnija, u anke dis-sena ta' aħna nerfgħu tal-Gażil l-Aħmar. Ngħid għalija jien, jekk ma nerfax, jisa ma ġietx ġimgħa kbira. Mela għalija se ma ġietx xejn qatt ma rfajt. Ma salf, xorta tilbes il-konfratija u ġorru s-salib u l-tajjem, qed tippartija xi Devozzjoni ma dafx, mhux għalajn in-nies. Minn kollu jissib salf, għaw minn jidda jissena kollha. Mbagħad iġi il-ġurnata u jila badal qaddis. Mhux aħjar nieqfu nitkellmu dwar il-purċissjoni u nitkellmu dwar il-partito. Dunque. Nistenna ftit ieħor u forsi ma jdux ma jiġi. Għattu ma bdejtux Ġoban. Nibdew minn għarek dun berit. Skużawni ma kelli ħafna nisa qrar, skużawni. Nisa qrar kieku mhux kelma kera, l-għar meta tittardja tkun qed tassisti xi moribondi. X'nagħmel? Nibda naqra l-minuti? Ġie kulħadd? Għad jonqos, is-soltu tal-Gażil l-Aħmar. Xorta nistgħu nibdew nista' nibda naqra l-minuti, mhux hekk? U jkollok terġa' taqrom xejn jaslu huma. Skużawni, ma bil-ħanut ma nistax niltaq xejn irid. Naħseb aħjar jibdew jibgħatu xi ħadd ieħor minn floki. Salvu ġej? Ġej, ħallejna lil Ġorġ mal-bar. L-ewwel il-pappa u mbagħad l-impappa. Mhux aħjar nibdew u mbagħad il-salvu tgħidu ġejna xi jkun sar. Nibdew jekk ħanna nibdew, iżjed ma nħilsu malaj, iżjed aħjar għal kulħadd. Ħana minna ċara mill-ewwel. Hawnhekk mhux taħorrox borrox. Ma tsibħux blaġla. Minnu maġġel, ma jiġix. X'nagħmel? Nibda naqra l-minuti? Nibdew Ġoban. Mela. Ma jistax ikun ħalluna wara d-dar, jien bilix tajjeb. Issa kienu ħosbat fil-qiegħda. Ara, li mortni li huma jien ma naqbilx magħha. Issa billi jibqa' salvu hawnhekk. Dak ma jqala x'aktar minnek. Jekk jieħu żball salvu ħadd ma jgħid jekk jieħu żball Ġorġ ma nar jgħidu li tafa' xi 5 snin fil-vot. Isimgħu, dejjem jekk għandkom pieċir bija, ma meta ma jkunux hawn huma. Jiena lest noqgħod wara l-bar. Imma insomma, tafx, jekk qed insisti, nistgħu nibagħtuk tirrappreżenta Gażil l-Aħmar fil-Kunsill. Għabel xejnek il-ġina, ma rix forsi u għalija xaħseb illi ħattila posta. Mela, il-minuti għaddew. ċana kull ġenna Ġoban? Il-ġbira l-istatwa. Mela bdejtu? Mettex biex tgħidhom jistennew ftit? Għadna kif rajna l-minuti salf. Ġew approvati u iffirmati. Poġġi bil-qiegħda. Forsi hemm xi ħaġa li ma naqbilx magħha jien. Poġġi bil-qiegħda żgħar, naqbel fien, jaqbel kulħadd. Mela, nibdew.
anke kunu tafu, il-ġbir ta' fondi għall-istatwa miexi b'ritmu maġġel ħafna. U jiena ċert il-flus ser jinġabru. L-iktar ħaġa importanti llum, rrid ngħidilkom, li issa kif tafu dal-waqt waslu l-festi ta' ġimgħa kbira. U kif tafu aħna bħala parroċċa noħorġu l-istatwa ta' Doluri. U min ikun jibqa' jħallas iżjed jerfa' is-soltu bl-irkant. Immissa daqshekk miena, għax bil-barka tal-awtoritajiet ġie deċiż li l-irkan spiċċa. Kif irridi? Aħna diġà ġbarna l-flus. Ma jimpurtax sal, ma jimpurtax. Il-flus li ġbartu għadduhom lili għall-istatwa ġdida ta' San Katalt. Imma minn dis-sena l-qoddim daqshekk monopolju għaliex minn dis-sena l-istatwa ta' Doluri se tintrefa mill-membri tal-każin tas-seqer. Ġi deċiż memmi, kien hawn xi laqgħa tal-Kunsill Segreta? Leġina, serraħ rasek, ma kien hawn l-ebda laqgħa segreta, ġi deċiż mill-Kurja fuq parir minn tiegħi. Mbagħad naraw dum benejt, inkwiet rejdu, unkwiet naqalaw. Jien ismajt nastilkom. Isma' jiena pjaċir qed nieħu darux. Jiena ma nafx għalfejn ħadtu għalikom. Ma tantx għadkom tidru lejn każin l-aħmar issa, trajtu hawn. Hawn sar il-każin tagħkom u ħallejtu lili ġol il-pis kollu. Wenz, ikkalma. Għandek raġun. Issa l-ewwel laqgħa li jkun hemm tal-Kumitat, niffer senjeri u nipproponi lilek. Bħala President. Proponi li jinti sul Pippo. La tkun taf mela fil-laqgħa tal-Kumitat li jmiss se ssib petizzjoni quddiemek mill-maġġoranza assoluta tal-membri biex tikkonsidra l-pożizzjoni tiegħek. Bħala segretarju Wenz, il-petizzjoni tiġi qudiemi nagħmel. Intu kol sur segretarju, diġà hemm min se jħobb postok. Mettera Wenz, kif se tkun fuqha ma warajnux? Oj, ikkalma, ikkalma. Wenzu għandu raġun, vera, anka l-membri. L-importanti hu li mill-mexxi jkun id-delegat. U aħna maħniex pożizzjoni biex immexxu. Ta' semma ġera xejn, Wenz, mhux qed niġġieldu kif konna wieħed. Biss, din ħaġa li mhux se jħalli tal-Każin l-Aħmar jerfgħu fil-Mala tad-Doluri sammurni protesta ma' Dumbenejt. Dak m'hemmx għalfejn għandha raġun Pippo. Dumbenejt għandu raġun. Il-festa tad-Doluri hija okkażjoni ta' devozzjoni u mhux xi okkażjoni oħra biex nippuppaw sidirna u nippużaw. Jekk ma nirfax fil-purċissjoni tad-Doluri, il-purċissjoni ma toħroġ. Senna ftit bih. Jekk intom arrabjati għalija ma nkunx għax jixtax. Jistgħu jaħilfu għalija salvu uġina jien. Għaz nisbaqħali. Provajt niftaħlu għajnejk. Tlu li se għala li jinkwiet. U id-deċidawx. Wara kollox, u l-arċipriet u mux jien. Tajjeb, ftaħtlu għajnejk għeddejtux. Nerġa' mor iftaħlu għajnejk. U għejdlu li jekk ma nissena fuq fid-Doluri aħna l-purċissjoni ma toħroġ. U għejdlu wkoll bħalma taret l-istatwa ta' Brambotti, jekk ukoll nitiru kull statwa li hawn fir-raħal. Mur għejdlu! Widna. Jaċċa s-għajri t-tifel. X'istilla sewda kellha tkun għalija li kellu nitħallat magħhok. Xi trid, aqbad weġġek u itlaq il-barra. Għaddu nħati, fejn għandi xnejn xi ħaġa? Imma l-arċibli tinser taħija u jekk ma tix toffendi li toħx tajli kontra ħija. Għax ma tax għad maħmil tuwit. Jien għad maħmil tu? Għax ma tax li u għad maħmil lejli. Tina urqot jien. Stanna ftit. U għid, jisi toqgħod kamra oħra. Kolla sew. Ma sir barra! Il-barra sejjer! ħadu għalihom bil-vin u ħalfu li jisplodu kull statwa li għaw fil-raħal. U taf li jaslu dawk. Sma, jien mhux biex ninkwetak Dumbenejt, imma oqgħod attent għax beħsimhom jerġgħu jiftħu lek wera għalina. M'għandhomx affarijiet għalihom ta' wara kollox ilhom snin jerfgħuhom għall-gara. Tiftaħ li xkodba jent tissadabx. Inħnaqt nipprova nikkonvinċjom li jint ma kellek lebda tort u bil-kemm ma rridux ċabtu għalija tafx. Imma raft nżomm il-kalma u ma paċċejtomx. Ma importanx ġovan, toħx tinkwieta. Jiena lilek nirringrazzjak tal-li tiġi informanek dak kollu li tisma' fuqi. Dispeċi li wieħed għandi li uħti żewġet lil dak. Nisma' Serafina l-esta? Ħerġin ġovan. Sejrin nietlu. Ma tix niġi maħna u xejn. Lejla nirringrazzjak.
Sara fina, inti l-estar ġabani lo sija u ta' Ġejja! tilbes għattiex naħseb ġaban. Isma' ħsibtu għad-data. Data. Zata. Ta' tieċ. Diskutu għaftit, Ħerġin aħna Dumbenit. Jekk indumma niġi tieħux f'sebi. Ma nġa fejnu sibek. Hemm Giovan. Jintu grak sewwa mhux hekk. Kulhom bil-ki. U ħsieba Giovan. Tila norqot inti. Kilt. Kilt, kilt minn barra. Verifni. Unimbieta. Bajt sewjen. Jifisser. Għadek għaf taħdem. Bit għadu ħagġen. Għalek kartli. Mux kull ma jlef u def. Ġipsi! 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 Ħajja, klitsi! Ikolli ngħid se jinqal inkwiet. Jinqal inkwiet illum fil-ġimgħa kbira, kieku kienet il-testa ta' San Pedal, forsi mhux illum. Tal-każin l-aħmar għal-qulbi u tellaw il-bandiera mal-żasta. U sewa għamlu sinjal ta' luttu u rispettu. Imma tul is-snin li l-għom jirfaw il-vara qatt nagħmlu hekk. Din mhix hekk li f'mossa ta' protesta. Ismajna minix nitla ta' kasel li joħor, imma billi t-darba jirfaw il-vara u ma ġara xejn. Giovan, x'għandu x'jaqsam ma' kasel li ħaranġ? Taf li se jerfa'? Naf, mela ma nafx. Dak għax-ċeffu għaddi ġew daru. U daħalu biex jerfu minn fuq u biex jibnu pjaċir, ha? Miski, għal-pjaċir li maħx bħalu Giovan, kien jemel pjaċir akbar li raħat li ma teffes xejn. Din biċċa xogħol tiegħu biex juri li m'għandux pjaċir bina. Kolli naqbel ma' mill-kien. ċavan m'għandux jaqsam ma' każin tas-seħ. Insewx ta' Giovan is-segretarju. Segretarju? Ta' minn meta law sar segretarju? Sa fejna fien, Giovan membru biss fil-każin. Il-għazi x'għandu x'jaqsam. Giovan is-segretarju tal-Kunsill Parrokjali. Ma li għadda sekk x'għandu x'jaqsam. L-artira ċikku ta' menzju. Giovan kien pronta u fra ruħu. Dumbenit il-biċċa ma kellux x'jaqsam. Ara, lilek ibeddawlek li jridu sal. Imma lili ħadd ma ħajbeddal ir-ros bil-labra. U xejn mu se jneħħili minn rasi li din kienet biċċa xogħol ta' Dumbenit biex jisfida lili. Imma din darba bi kbira tkun. Għamillu ġin. Smajta tal-aħħar? ċerna għana. Għajer faġavan. Iba, na. Il-Dumbenit jgħatlu, ma tanċ ħabjaġi. Ma zomma memx għamil. Mista sibu l-effekt l-axħar fit. Għawiet? Inti mux tefal maħħom. Titbaswar jentu tbaswar lilom. Ġaban iġbeżat maħħom. Salda zillana. Għaxej se, malu, il-bandira mal-ġasta. Sur Pippo, sissa għadni segretarju jien. U l-gazin għalaqtu jien. U l-bandira tal-għajta mezzasta jien. Fese. Għajja nimur minna, Sur Pippo, ma jmurx jemmer xi waħda. Tajt li qalbi minn kbira ġejja. Ġejna, s-Sur Pippo si jurna li ġibrilna xi xorbu. Ejja ġej. U ġejja. Mel-inta dekaw Dumbenit. Iva, għax fallum dum feliċi u seba l-funzjoni. Allura mi t-setugu sem fil-proċessjoni. Le minix ġex. Mux l-għasni fija, imma tibsa jintom morru. Issa kif jaddili, nġi aktar tart. Tridni nibqgħu hekk miegħek? U le mandi xej, intom morru. ħanġeb il-lek għat-tabib. Mandi xej Serafina, reċi fejni. Edha tbiddel. Ġejt il-taqa ma' l-knisja. Mela morru l-ħadda u tibda l-funzjoni?
Inti żgur m'għandek xejn. Jekk se tibqgħu se jkolli, morru. Anċo fejnu? Għas-sagristan memx festizzi. Ilu minn dal-għodu l-knisja. Memx li jisib xogħol ieħor. Dak forsi jisib. Forsi rada d-dur dawra sew nsibu xogħol tajjeb jien. Morġibet fallena, Kastelli fl-Arjanna kieku. Ejja ħamorru ġaqt dal-funzjoni. U bda dik l-ingravata l għada sewda tmur. Sewet tafx. Għax barra dal-jum għaziz l neċelebraw. Jum tal-ottu għawn dan raħal. U li ma konx purċilen ħalli ġelaq il-gazin? Sakemm naħtu l-komitat ġdid Mikil jibqa' segretarju. Veru li raqna kien bi protesta dik fiha ma fijiex. Issa naraw għax tax kemm ilu jaqret u jaħlef. Ejja ħammurru għax tilħaq toħroġ. U jien il-qatla tiegħek ma noħroġ wara l-vara mill-knisja. Kollu sew ħammur għat-tiflax, veru ħatta qabli moħħi bit-gerger tiegħek. Ukoll, jistgħu iċċek. Tajtemu, jien ma niġa tajtem samenno. Ma meġġeħna din. Provajt naqta daqxie li kużanza antika. Dam jarfaw ma ta' gazil l-aħmar. Sejra, zi. Sejra, għandek xafla da. L-vrada l-waqt jirġa. Intek sejra. Għandix il-ġerzi, zi. Inti ġej? Jew taħġi. Tonsni għanja issa. Mur, l-waqt neġi. Ibsu ġerzi, taħi. Sejra mela. Għammur taħi. Tukolxi ma' meġġeħna zin. Għandab zaman nom jien. Ma taħi. Waqqaw il-knisja, żgur.